L-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta nediet il-programm kulturali tagħha għal din is-sena. Dan se jinkludi programm ta' installazzjonijiet artistiċi, wirjiet, kunċerti, films u produzzjonijiet teatrali fost l-oħrajn. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet fejn ġie spjegat li se jittellaw numru ta' produzzjonijiet bis-sem ta' diversi artisti, organizzazzjonijiet u l-komunità kummerċjali li huma l-qalb tal-Belt Valletta. Il-programm jinkludi produzzjoni ddisinjata mill-artist rinomat Jose Cura, l-opera Tosca ta' Puccini, li se tittella flimkien mat-Teatru Manuel bil-parteċipazzjoni ta' Kor Malta u l-Orkestra Filarmonika ta' Malta. Se ssir ukoll produzzjoni dwar il-kantanta Mary Spiteri li se tagħti ħarsa lejn ħajjitha u l-karriera tagħha permezz ta' repertorju ta' kanzunetti u intervisti. Il-programm se jinkludi wkoll il-Valletta Green Festival, Cinema City, Opera in the City The Three Tenors u l-Valletta Local Food Festival. Il-programm jinkludi wkoll id-dram komiku u arti li ġie trodott għal Malti mill-Ingliż. Iċ-ċermen tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason Mikallef qal li dan il-programm joffri xi ħaġa għal kulħadd f'kull żmien. N-nies ikunu qegħdin jistennew il-bosta attivitajiet mifruxin fuq 12-il xahar li tella l-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta u allura jiena minn issa nawgura li mhux biss l-attendenzi jkunu kbar imma nawgura wkoll li dak kollha b'xi mod ieħor interessom il-bosta ġeneri li aħna beħsibna ntellaw u naturalment huma inkluż ukoll f'dal kalendarju kulturali jkunu għal gost tal-familja kollha u naturalment għal gost ekonomiku, soċjali u kulturali tal-Belt Valletta għaliex l-Aġenzija Kulturali hija mwaqfa għalhekk. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta, Katrin Tabone, spjegat li iżjed minn qatt qabel, il-Belt Valletta saret mużajk kulturali mill-isbaħ ta' konverġenza għall-avvenimenti artistiċi ta' kwalità għolja. Għal darbohra l-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta qiegħda tniedi programm annwali ta' attivitajiet li huma iffukati fuq il-kwalità u fuq l-aċċessibilità. Pilastru importanti li jagħmel parti mill-viżjoni ta' din l-Aġenzija huwa li l-kultura tkun aċċessibbli għal kulħadd u għal daqstant għal sena wara l-oħra aħna qegħdin nerġgħu ntellaw avvenimenti llum il-ġurnata saru rinomati fil-kalendarju kulturali tal-Belt. Min-naħa tagħha il-kap tal-Malta Design Cluster Joanna Tart Mallija qalet li qed jiżdiedu s-servizzi tal-cluster. Tajna wkoll rendikont ta' kif qed inkomplu ntejbu nkabru servizz li joffri l-Valletta Design Cluster għal kreattivi, għad-diżinjaturi, għall-artisti kollha li jaħdmu fuq proġetti bħal dawn u ħafna iktar.